Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello qal id-dejn tal-Partit Nazzjonalista u ta' 32 miljun euro. Dan hu l-istess ammont li Bernard Grech kien semma eżatt wara l-aħħar elezzjoni ġenerali dik tal-2022 meta kien tellaq waħdu għal kap nazzjonalista. Bonello qal dan waqt li kienet josem f'podcast ma' Ricky Caruana. Intom għandkom ċifra kemm taħsbu li għandu? 32.5. Kemm? 32.5 kif kien dikjara l-kap. Waqt l-istess podcast Bonello qal ukoll li ma jistax jagħti time frame dwar meta se jiġu ippubblikati il-kontijiet finanzjarji awdittjati tal-partit taħt it-tmexxija ta' Grech dawn baqgħu qatt ma ġew ippubblikati u dejjem tefa' tort b'xi mod jew ieħor fuq l-awditur. Qed naħdmu fuqha, jekk titlobni time frame ma xintijulek. Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista qal l-establishment u l-fazzjoni estremista fil-partit huma biss perċezzjoni u narrattiva li uża biss il-Partit Laburista. Għaliex din hija perċezzjoni narrattiva li l-Labor irid jimponi fuq il-poplu hemm barra u din hija biss narrattiva tal-Partit Laburista biex jagħti perċezzjoni hemm barra l-establishment mu vera xejn ma jeżistix. Dwar l-elezzjoni għal kap nazzjonalista Bonello tenna li tkellem b'mod ċar dwar id-disciplina. Tkellimt mod ċar fuq id-disciplina. U ġie mistoqsi wkoll dwar min jixtieq jilħaq kap nazzjonalista. Inti min tixtiequ jitla'? Jiena segretarju ġenerali tal-partit kollu u ma nidħolx f'min għandu jikkontesta u m'għandux jikkontesta, f'min għandu jitla u min m'għandux jitla.